Inselmilkom. Illum il-ġimgħa 5 ta' Marzu u nilqakom għal Qudiesa Rosarju mmexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jirrakkonta l-parabbola tas-sit tal-għalqa ta' dwieli u l-ħaddiema diżonesti biex jallimna dwar il-paċenzja u l-ġustizzja ta' Alla. Marija Omm Alla, ejna nkunu d-dilja tal-mulej biex inkunu ta' servizz għal proxmu l-aktar dawk fil-periferija tas-soċjetà. Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Illum nistedinkom li nitolbu flimkien għal Papa Franġisku illi ftit ieħor se jibda iż-żjara pastorali fl-Iraq bħalissa qiegħed fl-ajru. Nitolbu ħafna lih, din hija żjara li kienet ilha mixtieqa mill-Papa Ġwani Pawlu T-tieni u għalhekk kienet ħolma tiegħu. U hija żjara intenzjonata biex il-Papa jagħti appoġġ lill-insara u lill-Knisja li tant sofrit, il-Knisja Martri hemmhekk, biex ikun tajnuna wkoll għar-rikostruzzjoni tal-pajjiż mifni bi gwerra u b'terrorizmu u anki isaħħaħ id-dialogu interreliġjuż dak li l-Papa stess semma f'enċiklika Fratelli Tutti biex u kun jista' jgħixha din fil-prattika. Din l-art ta' Abraham, l-art hekk għażiża li tolbu ħafna lih biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Quddiesa Ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Int li għoġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox nitolbuk li l-ħeġġa qaddisa tagħna t-takkis teħlisna minn dnubietna ħalli naslu b'ruħ safja għal festi tal-Eid li ġejjin. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jissaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Iżrael kien iħobb il-Ġuseppi aktar minn ħutu kollha għax kien twelidlu fix-xuħitu u għamillu libsa twila bil-kmiem. U ħutu ntebħu li missierhom kien iħobbu aktar minn ħutu kollha u saru joboduh u ma kellhomx ħila jkellmuh bis-sliem. U ħutu marru jiraw l-imrieħel ta' missierhom f'Sikem. U Iżrael qal lil Ġuseppi: Ara, ħutek qegħdin jiraw f'Sikem, ejja ħanibatek ħdejhom. U rħila Ġuseppi għal wara ħutu u sabhom f'Dotan. U huma rawh mill-bogħod u sakemm wasal ħdejhom ftehmu kif ħajoqtluh. U bdew jgħidu lil xulxin: Arah, ġej il-ħalliem. Issa ejjew ħanoqtluh u niċħtuh ġo xi bir. Imbagħad ngħidu li xi bima selvaġġa kilitu u naraw x'jiswielu l-ħolm tiegħu. U Ruben sama ħelsu minn idejhom u qalilhom: Ma nneħħulux ħajtu. U żied jgħidilhom Ruben: La xxerdux demm, iċħtuh f'dan il-bir li hawn fid-deżert u la tmiddux idejkom fuqu.
Dan għamlu biex jeħilsu minn idejhom u jroddu lil missieru. U ġara li malli Giuseppi wasal ħdej ħutu, neżżawh mill-libsa li kellu fuqu, il-libsa twila bil-kmiem, u qabduh u xeħtuh fil-bir. Il-bir kien battal mingħajr ilma. Imbagħad qagħdu bil-qiegħda jieklu l-ħobs. Kif refgħu għajnejhom, raw karwana bl-Iżmaelin ġejja minn Gilad, bl-iċma tagħhom mogħbija bid-dragant, il-balzmu u l-lawdnu, sejrin iħottuhom l-Eġittu. U Ġuda qal lil-ħutu: se ndaħlu jekk noqtluh il-ħuna u naħbu demmu. Ejjew inbijawh lill-Iżmaelin u ma mmedux idejna fuqu, għax ħuna u laħamna hu. U ħutu semgħu minnu. U għaddew xi negozjanti Midjanin u ġibdu lil Giuseppi u tellawh mill-bir. U bijaw lil Giuseppi lill-Iżmaelin b'20 biċċa tal-fidda u l-Giuseppi ħaduh l-Eġittu. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responserjali ngħidu flimkien: niftakru mulej fl-ġubijiet tiegħek, niftakru mulej fl-ġubijiet tiegħek. Il-mulej bat il-ġuħ fuq l-art, erdilhom il-qamħ minn wiċċ ir-raba tagħhom. Kien bat qabilhom raġel, il-Giuseppi mibjuħ bil-sir, ngħidu flimkien: niftakru mulej fl-ġubijiet tiegħek. Rabtulu riġlejh bil-ktajjen, dawrulu l-ħadid ma' għonqu, sakemm seħ dak li kien ħabbar u l-kelma tal-mulej rebbieħ ħarġitu. Ngħidu flimkien: niftakru mulej fl-ġubijiet tiegħek. Is-sultan bat iħollu dak li jaħkem il-popli ħelsu. Għamlu sit fuq id-dar tiegħu, ħallilu f'idejh ġidu kollu. Ngħidu flimkien: niftakru mulej fl-ġubijiet tiegħek. Alla hekk ħab lid-dinja li tal il-libnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Matteo. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-qassisin il-kbar u lix-xjuħ tal-poplu isimgħu parabola oħra. Kien hemm wieħed sit ta' għalqa u ħawwilha bidwieli, tellala ħajt tas-sejjieħ madwarha, ħaffer ma'sar fiha u bniela torri u qabbilha lil xi bdiewa u siefer f'art oħra. Meta wasal żmien il-frott, bagħat il-qaddejja tiegħu għand dawk il-bdiewa biex jiġbrulu l-frott li kien imissu. Iżda l-bdiewa qabdu lill-qaddejja u lil wieħed sawtuh, lil ieħor qatluh u lil ieħor ħaġruh. Reġa' bagħtilhom qaddejja oħra aktar minn qabel u għamlulhom l-istess. Fl-aħħar bagħtilhom lill-ibnu, min ibni jistħu qal. Iżda kif raw il-ibnu l-bdiewa bdew jgħidu bejniethom: ara l-werriet, ejjew noqtluh biex il-wirt tiegħu nieħduh aħna. Qabduh, xeħtuh il-barra mill-għalqa u qatluh. Issa sit il-għalqa x'jagħmlilhom lil dawk il-bdiewa meta jiġi? Qalulu jeqridhom bl-ħnina taħżina li huma u l-għalqa iqabbilha lil bdiewa oħra li jroddulu l-frott fi żmienu. Għalilhom Ġesu qatt ma qrajtu fl-Iskrittura li l-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka, bis-saħħa tal-mulej seħdan ħaġa tal-aġa f'għajnejna. Għalhekk ngħidilkom li s-Sant Natalla tittieħed minn għandkom u tingħata
lil ġens li jagħmel il-frott minnha. Meta semgħu il-paraboli tiegħu il-qassisin il-kbar u l-Fariżej fehmu li hu kien qiegħed jgħid għalihom u ma rridu kieku jaqbduh taħt idejhom imma beżgħu min-nies għax kulħadd kien iżommu bi profeta. Il-kelma tal-mulej. Tifħil lilek Kristu. Il-poplu Ludi kien iqis l-għalqa ta' dwieli bħala xi ħaġa għażiża ħafna. Kien jieħu ħsieb għalqa ta' dwieli bożza. U għalhekk fl-Iskrittura nsibu lil Alla illi iqabbel ir-rabta tiegħu ta' mħabba kbira mal-poplu ma' din l-għalqa ta' dwieli. Fil-fatt insibu pereżempju f'Iżajija fejn jgħid ħananni lill-maħbub tiegħi l-għanja ta' mħabbtu għall-għalqa ta' dwieli tiegħu. U għalhekk li Ġesu hawnhekk jgħid din il-parabola illi fiha hemm sit li iqabbel l-għalqa lil xi bdiewa biex jieħdu ħsiebha l-għalqajja tas-sit. Imma dawn biex jieħdu ħsiebha imbagħad jagħtuh il-frott għax Alla dejjem ried li l-poplu tiegħu jagħmel il-frott u stenna frott ta' tjieba, ta' ġustizzja, ta' imħabba lejh u lejn l-oħrajn. Imma nafu mill-istorja li l-poplu ta' kultant għamel il-kontra. U hawnhekk fil-fatt Ġesu bi ftit kliem jispjega l-istorja tas-salvazzjoni illi Alla bagħat il-diversi nies, il-profeti, dawk il-qaddejja li jibgħathom fl-għalqa u kollha jiġu rifjutati. Imbagħad qal is-sit nibgħat il-libni l-iktar ħaġa għażiża nista' nagħmel. U dan ġie rifjutat ukoll. Maqtul hawnhekk. U Ġesu meta jgħid jispjega l-istorja tas-salvazzjoni li Alla bagħat il-diversi profeti tul is-snin, imbagħad il-libnu stess qed jantiċipa dak li se jiġri lilu li hu se jkun rifjutat maqtul. X'messaġġ hemm għalina llum din il-kelma ta' Alla? L-ewwel nett li Alla lilna wkoll isejjaħ bħala ħaddiema fil-għalqa tiegħu. U jistenna minna li nagħmlu l-frott. L-għalqa tiegħu tibqa' ma ssirx tagħna. Hawnhekk id-dinja qegħdin biex nieħdu ħsiebha u nħarsuha anki l-ħidma tagħna. Imma jistenna minna li nagħmlu l-frott u nafu aħna li jekk iġib din iġbija tad-dilja, id-dilja mingħajr il-frott ma tiswa xejn. L-injam tagħha jista' jintrema għax ma jkunx jiswa xejn. Minna jistenna li nagħmlu l-frott. Turina l-parabola wkoll li Alla jibgħat nies f'ħajjitna li jkunu ta' għajnuna għalina biex nistgħu naħsdu l-frott. Bħalma dan is-sid bagħat il-qaddejja tiegħu fl-aħħar anke lill-ibnu. Alla jibgħat diversi nies fil-ħajja tagħna u dawn huma don ta' Alla. Nitgħu ma' nies f'ħajjitna li bl-eżempju tagħhom, bix-xhieda tagħhom, bil-kelma tagħhom jgħinuna biex nagħmlu l-frott. U kollha huma espressjoni tal-imħabba ta' Alla. Ma l-parabola tirina wkoll li huwa fuqna responsabilità tagħna jekk naċċettawx jew nirrifjutawx dan li jibgħatilna Alla, l-istedina ta' Alla. U għalhekk Alla ma jimponix bil-fors li rridu nagħmlu dak li jixtiequ. Imma
tiddependi minna. U aħna li nistgħu naċċettaw jew nirrifjutaw. Però jurina kliem ta' Ġesu li jekk nirrifjutaw il-Alla aħna nimbagħtu, aħna morru minn taħt. Għalhekk isemmi dik is-sentenza ninsibuha anke f'postijiet oħra fl-Iskrittura, il-ġebla li warbu l-bennija saret il-ġebla tax-xewka. Jiġifieri tgħid għalih Ġesu u twarrab imma kien il-ġebla tax-xewka, l-ġebla ġifieri li torbot il-bini kollu magħha. Bħal mhu Ġesu għalina, għall-Knisja, għalina li nemmnu. U sar dan bis-saħħa tal-Alla, anki jekk il-bnedmin jirrifjutawh. U għalhekk jekk aħna inwarbuh u aħna li nagħmlu ħsara lil anfusna. Nitolbu l-Mulej il-grazzja llum li aħna ikun għalina f'ħajjitna personalment, anke bħala komunità, bħala Knisja, Ġesu jkun il-ġebla tax-xewka li miegħu aħna marbutin biex miegħu nistgħu nimbnew fil-ħajja tagħna personali bħala komunità u li bil-grazzja tiegħu jgħinna ħalli ħajjitna tagħmel frott u frott bnin. Nresqu issa it-talbiet tagħna lill-Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek jgħinna biex tkompli x-xanda l-Evanġelju tiegħek lil ġnus kollha nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għall-Papa Franġisku, speċjalment biex inti tkun miegħu u tħarsu f'dan il-vjaġġ pastorali li se jibda ftit ieħor fl-Iraq. Nitolbu wkoll biex minn din iż-żjara tiegħu fl-Iraq joħroġ ħafna ġid spiritwali u ħafna ġid ukoll għall poplu tal-Iraq u anke għad dialogu interreliġjuż nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal morda kollha, għal daw kollha li għaddejjin mid-dbatija kemm fl-isptarijiet jew fid-djar tagħhom Malta u barra minn Malta, nitolbuk biex tagħtihom l-għajnuna kollha li jeħtieġu fid-dbatija li għaddejjin minnha nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal dawn kollha li qegħdin isegwu din il-quddiesa kemm Malta kif ukoll f'diversi postijiet barra minn Malta. Nitolbu għalihom għall-familji tagħhom biex il-Mulej jiberikhom u jgħinhom ukoll ħalli dan ikun mument ta' talb, mument li huma jesqu permezz tiegħu aktar lejn Alla u jissaħħu fil-fidi nisranija nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej ukoll biex tagħtina x-xita fejjieda u f'waqta li tagħmel il-ġid nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment ukoll f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna għejna wkoll biex aħna nieħdu insegwu il-miżuri għal ħarsien tal-ħajja u tas-saħħa tagħna u tal-oħrajn dan iż-żmien ta' pandemija speċjalment nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' talb li qed nagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristus Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla il-missier li jista' kollox. Jilqa' mulejjem idejh is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġid tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. ċerret fuqna u Alla ħnina tiegħek biex tħejjina sew għaċ-ċelebrazzjoni ta' dawn il-misteri qaddisa ħalli nieħdu sehem fihom bil-qima kollha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfa'hom lejn il-mulej. Niżu ħajr lil mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek u t-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jiqdew bil-ġid li għaddi jekk li siet jintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sienata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Gur tad-dinja, għax bis-salib u l-qamin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza, Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Fi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salvnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum,
Għafrinna dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, u la daħannix fit tiġrib, isteħnisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba ħnina tijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija statna l-qawwa u glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix titħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irċevejna mulej ir-ran tas-salvazzjoni ta' dejjem, ma nitolbuk li aħna nħabbirku tajjeb għalija biex niksbu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj lil Alla.
L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna jgħinna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. F'kemm mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet talina li tikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erweħ kollha u jgħin dawk li l-iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u ere l-araq tad-demm. Missielna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. U bżeta kuljum matina llum, affrinna dubietna bħalma naffru mnuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżeħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. F'kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missielna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. U bżeta kuljum matina llum, affrinna dubietna bħalma naffru mnuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżeħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-tinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-erwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Nikkonsentraw fit-tielet misteru ta' tbatija, meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Obsa ta' kuljum għatina llum, għaffrilna dubietna bħalma naħflu mnaħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-erwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Nikkonsentraw fir-reba' misteru ta' tbatija, meta Sina Ġesu Kristu kien mobi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Obsa ta' kuljum għatina llum,
Għaffilna dubietna bħama nafram nuħati għalina, la daħħanix fi tiġrib iżda ħnisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mowtana ammen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissimorina ninti omna li kismat tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dubietna ħarissa minna tal-infen u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħammis misteru ta' tbatija, meta Sien Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemmek da fl-art. U bsa ta' kuljum għatina l-lum, għaffilna dubietna bħama nafram nuħati għalina, la daħħanix fi tiġrib iżda ħnisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mowtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mowtana ammen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santis Morina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenerer wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan trufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemmek da fl-art. Obżna ta' kuljum magħtina llum, affilna dubitna bħalma nafrom naħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għattihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddirilhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier eternalla. Enna lina. Ibben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Mqazza Marija. Itlob għalina. Mqazza Alla. Itlob għalina. Mqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bit-tama. Itlob għalina. Biżjed safja. Itlob għalina. Biżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. ċebba kollu kaqal. Itlob għalina. ċebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. ċebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. ċebba kollok seta. Itlob għalina. ċebba kollok ħniena. Itlob għalina. ċebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mira ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Ewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mill-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistaqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int
l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Ir-rażin Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost siqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giusepp, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.
It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Anke fis-sitwazzjoni preżenti l-Knisja tkompli tagħmel ħafna xogħol fejjiedi fis-soċjetà Maltija u tajn lil persuni vulnerabbli u l-familji fil-bżonn. Jekk tixtieq tajn lill-Knisja tkompli l-missjoni tagħha, tista' tagħti donazzjoni billi tidħol online fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew iċċempel fuq 21241-281 għal aktar dettalji. Ninformawkom li fuq il-website knisja.mt/eżerċizzi 2021 wieħed jista' jara wkoll il-lista ta' fejn se jsiru eżerċizzi spiritwali matul dan ir-Randan. Hemm ukoll il-lista tal-eżerċizzi li se jsiru online. Nawguralkom it-tmiem tal-ġimgħa tajjeb. Insellmilkom.